Hej, illum ħanaqraw storja tal-miliet jisimha Luke u r-rigal ta' Santa Claus, miktub minn Viktor Fenech. Fl-ewwel ġimgħa ta' Diċembru, il-ġenituri ta' Luke bdew jarmaw is-siġra tal-miliet. Luke kellu 4 snin. Kien diġà jifhem il-ferħ li ġib magħha din il-festa. Malli ra li l-missieru jniżżel qatt ta' kxaxex minn fuq ir-raf tal-garaxx, qalbu ħebritu li kien wasal żmien it-tiżjin. Luke, trid tgħinna? Staqsih missieru. Iva, ħatfu t-tifel ferħan se jtir. Is-sena ta' qabel tgħidx kemm ħagost jarhom jarmaw is-siġra. Issa sar jifhem aħjar dak kollu li kien iseħħ fi żmien il-miliet. Għalhekk warrab it-teddybear li kien dejjem jiġri bih. Daħħal idu f'waħda mill-kaxex u beda joħroġ l-affarijiet. Tikka, il-qattusa fessuda tal-familja, dbismet kif rat lil Luke hekk mimli ħeġġa. Is-siġra b'dawn tixel mama, staqsija. Kellu f'idejh żewġ blalen tal-plastik ikkuluriti. Le, wiġbitu, tixel bil-bozzozz, dawk tiżjin biex is-siġra tidher isbaħ. Naf ma niftakar, għalilhom bis-sem. Wara ftit, reġa' ma fil-klassi taħdejna hemm tifel, Mattejus jismu. Qal li taħt is-siġra dejjem ikollu rigal mingħand Santa Claus. Lili ma tanix. Mint kellek rigali weġbitu bit-bissima, mela nsejt is-sena l-oħra kemm ħadd gost bil-ferrovija ta' Thomas and Friends. Iva niftakar, dik għall-qalbi ħafna. Dis-sena x'se jkolli? Luke, għallu l-papa, dak sigriet għan-nar il-miliet. Meta tqum issib ir-rigal taħt is-siġra bħalma kellek is-sena l-oħra. Tiftakar? Tafx qalli wkoll Mattejus? Qalli li Santa Claus jiġi bil-lejl iqassam ir-rigali. Qalli li Miss Janine qaltilhom. Veru? Missieru aħqaħ tnejn u qallu Iva, bil-lejl, meta tfal ikunu reqdin. Basta jkunu tfal tajba u jsibhom reqdin, inkella jibqa' dej. Jien rieqed kont u ma tani xejn. Naħseb ma jafnix. Taħseb li dis-sena jġibli? Għala le, basta tkun rieqete għax Santa Claus ikun maġġel. Ikun mobbi bir-rigali u jekk jieqaf jitkellem ma jlaħħax jagħtihom kollha. Imma mhux se jagħtini ferrovija oħra hux, għax dik għandi. Le, xi ħaġa differenti, wieġbu missieru. Inti stenna, imbagħad tara. L-aqwa li jkun jaf li tixtiequ jagħtik rigal. Għada filgħodu niktiblu u ngħidlu. Luke qatta bosta ħin jgħin lill-ġenituri tiegħu jarmaw is-siġra tal-miliet. Tikka tosserva kollox kwieta. Tgħidx kemm ħagost inewlilhom it-tiżjin mill-kaxex biex idawruhom mas-siġra. Fl-aħħar kien imiss l-istilla, kbira, sabiħa, lewn id-deb. Luke dam ħafna jħares leha, jammira. Dik, Luke, qaltlu ommu, tippreżenta l-kewkba li fil-lejl tal-miliet mexxiet il-maġi mill-bogħod sa ma sabu lil Ġesu bambin. Iva ma, qalitilna l-istorja Miss Alberta. Sadattant, Luke kien għadu bl-istilla f'idu. Missieru qollih u għenu jpoġġiha fil-quċċata tas-siġra. Meta kollox kien f'postu, il-papa xel is-siġra. Din fil-pront ħadet ħajja ġdida, b'dawk il-bozzozz jixelu jitfu b'kuluri differenti u anki jitfaw dwalhom fuq id-dekorazzjonijiet imdendlin mas-siġra. Luke qabdu ferħ ta' ġenn, tant kemm deret sabiħa, beda jdur magħha u jitħaq u jċabċab. Il-ġenituri tant iggustawh li bdew iċċabċbu miegħu u l-mjaw tagħha tikka wriet li hi wkoll xtaqet tur il-ferħ tagħha. Luke kellu 700 sena biex jasal il-miliet. Għalih kien l-isbaħ żmien tas-sena. Kien iħobb kull ħaġa li għandha x'taqsam mal-miliet. It-tiżjin kważi kull fejn tħares, l-għanjiet tradizzjonali fuq l-isterjo tal-papa, saħansitra kien iħoss il-ferħ ġewwieni fuq ċuħ in-nies. Kollox kien iqanqlu f'dan l-istaġun. Fuq kollox, il-miliet għal Luke kien ukoll żmien ir-rigali. Allura, intom tħobbuh il-miliet? Ħobbuhom ir-rigali? U Santa Claus lilkom iżurkom, ħanaraw żarux lil Luke.